Investigazzjoni li saret mir-regolatur tal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment ikkonkludiet li ma kien hemm ebda indikazzjoni ta' kollużjoni bejn l-aġent tad-ditta legali Ketkuti Kawki u s-segretarju parlamentari Giulia Farrugia b'konnessjoni mal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. L-investigazzjoni ntalbet mill-Gvern f'Settembru li għadda dwar allegazzjonijiet li ġew irrapportati minn stazzjon televiżiv Franċiż f'servizz dwar il-programm Malti taċ-ċittadinanza b'investiment. Fi stqarrija li fiha ġie ppubblikat ir-rapport sħiħ mir-regolatur tal-programm Carmel De Gabriele, ingħad li l-Gvern insospenda minnu fih il-liċenzji ta' Ketkuti Kawki wara li allegatament instema' jiftaħar b'kuntatti ma' politiċi tal-Gvern meta kien qed jinnegozja ma' dak li suppost kien il-klijent tal-programm. Ir-rapport ikkonkluda b'mod ċar li ma kien hemm ebda kollużjoni bejn l-aġent u l-Ministru responsabbli u lanqas mal-Aġenzija. Ikkonkluda wkoll li l-aġent ma ngħata ebda trattament preferenzjali mindu tnieda l-programm. Ir-rapport xejjen l-allegazzjoni li ġew approvati l-applikazzjonijiet kollha li ressaq dan l-aġent. Fil-fatt ħareġ li 16% tagħhom ġew irrifjutati. Ma nstabitx lanqas ebda evidenza li l-aġent ipprova jsib mezz biex idur mas-sistema u qal li kieku kien il-każ il-livelli ta' skrutinju li għandu l-programm kienu jassiguraw li dawn l-attentati jfallu. Ir-rapport jinotaw wkoll li dan l-aġent qatt ma ressaq applikazzjoni ta' persuni b'rekord kriminali. Sab li meta ġew marbla l-applikazzjonijiet kollha inkluż dawk ta' aġenti oħrajn, ir-regolatur sab każ wieħed biss fejn l-applikant kellu rekord kriminali. Qal li l-aġent ma kienx Ketkuti Kawki u l-applikazzjoni ġiet irrifjutata immedjatament. Ir-regolatur ikkonkluda bil-istqar jekk jiġu pprovati l-allegazzjonijiet li saru mill-programm Franċiż brabta mad-dikjarazzjonijiet li jagħmlu Ketkuti Kawki, jista' jikkonkludi biss li l-aġent jiġi akkużat li xeret informazzjoni qarrieqa għal raġunijiet li jafhom u biss, x'aktarx bi promozzjoni insensibbli tal-programm Malti. Dan b'riżultat li l-programm spiċċa f'dawl ikraħ lokalment waqt li l-persuni li semma fl-intervista, jiġifieri l-Prim Ministru, il-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli ġew imma affamati bil-kbir. B'reazzjoni s-Segretarju Parlamentari Farrugia laqet il-konklużjoni tar-rapport u ordnat analiżi immedjata tar rakkomandazzjonijiet li tressqu mir-regolatur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.